Fuq ix-xandir nazzjonali, il-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus ftaħar li l-programm elettorali ta' Bernard Grech fih it-Terms and Conditions, kundizzjonijiet li bjom biex tgawdi minn xi ħaġa il-Partit Nazzjonalista iddaħħlek fi spiża ikbar milli tgawdi. Se jgħidilna fih it-Terms and Reference, nħu pjaċir biha, għax qasam xi ħaġa pożittiva, Terms and Conditions. Sa 3 fil-għaxija 3 ijiem qabel tispiċċa il-kampanja elettorali, il-Partit Nazzjonalista għadu ma ħareġ il-costings b'din kienet innutata mill-preżentatur u l-Viċi Kap Nazzjonalista qal li dan se joħroġ fis-sigħat li ġejjin. Semmejt li s-sibt li ġejjin nies ħajmorru jivvotaw u semmejt li l-PN kien imħejji qabel il-Partit Laburista. Iżda jidher li l-costings tal-manifestu l-proposti kollha għadhom ma rawx id-dawl tax-xemx. Kif qed tistenna li n-nies jivvotalkom meta qatt m'għandhomx kemm ħajjiswew il-proposti individwalment? Nieħu pjaċir li tgħidli hekk fis-sigħat li ġejjin, ovvjament se jkun hemm ukoll. Meta mistoqsi għal darb'oħra, David Aġus qal li dan se jsir fis-sigħat li ġejjin. Dan meta s-sibt u tlieta diġà vvutaw eluf ta' nies. U naħseb li Ma s-sibt li ġej l-elezzjoni, David. U naħseb li in-nies hemm barra meta segwu kif ħajvutaw il xi ħadd li ma ħareġ il-kosti. Fis-sigħat li ġejjin. F'dan il-programm kien hemm preżenti wkoll id-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li nnota kif il-Partit Nazzjonalista qal li kien preparat għall-elezzjoni u ħareġ verżjonijiet differenti tal-programm elettorali. Għallinna li kienu preparati, int għandek il-manifest elettorali. Dik il-version fija array fit-tielet paġna jew da, fija table of contents. Domandi Le, għax biex tiddistingwi l-aħħar verżjoni tal-manifest, titmur fuq il-website. Titmur fuq il-website. Dik ħaġa importanti. Le, mhux għax l-aktar ħaġa importanti. Għaliex fl-aħħar verżjoni għamlu array, minn hemm narfu, tajjeb, għalhekk rid nara jekk għandekx il-array. U jekk mur fuq il-website u tiklikja fuq il-banner ta' fuq jew tisfel, għandek żewġ verżjonijiet differenti sa nofsi ilu għax iċċekkjajta. Il-perit Daniel Mikallef innota kif paġna minnhom tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista kellu proposti doppji. Kif tista' tgħidli li tkunu preparati u tiftaħru pubblikazzjoni ta' manifest meta jkollok 4 proposti u 4 proposti fuq l-istess paġna, repetuti, copy-paste, żball, tajjeb, kieku xi ħadd jaqrah, kieku tifel tal-jerfor jew tifla qrawh qabel kienu jgħidulek il-534 u il-538 huma doppji laqqas raw manifest qabel ippubblikaw. Intqal kif l-ewwel verżjoni tal-programm elettorali tal-Partit ta' Bernard Grech kien hemm skema għal first time buyers li minna huma se jibbenefikaw xejn. Tafx kien hemm Glenn fl-ewwel verżjoni, l-għajnuniet il-first time buyers jingħataw jekk jixtru proprjetà ESG, il-famuża ESG. Kien ifisser li l-ebda first time buyer ma kien jibbenefika minn xejn. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista qal kif dak li kienet jiddibatti miegħu kien parti mill-gvern ta' Lorenz Gonzi li vvota bil-qalb favur kontijiet ola. David Aġus, spalla ma spalla, ma Lorenz Gonzi, li meta kien hemm lafsa internazzjonali mal fil-Parlament u qal jien nolli l-kontijiet ta' dawlu l-ilma bil-qalb. David hemm kien u vota favur l-oli ta' dawk il-kontijiet. Mela, il-kontijiet taħt Partit Laburista aħna għandna politika hawnhekk fej il-partiti huma totalment distinti, Glenn. Aħna għandna politika ta' stabilità. Il-ġurnalist taqsa lil dak li jrid ikun deputat Prim Ministru dwar il-proposta ta' €1 biljun li twiet il-Partit Nazzjonalista b'self u Aġus ħarab minna. Sur Aġus, il-PN waħda mill-proposta l-unija tiegħu hija li joħloq 10 setturi ekonomiċi ġodda u ħajinvesti €1 biljun. Ma nafu xejn iżda fuq il-kif, kemm u meta. M'għandniex idea n-nies m'għandhomx idea li settura ħajibdew l-ewwel, li ħajibdew mill-qiegħ, li ħajkomplu jinvestu fuq. Naħseb Glenn it-track record tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam ekonomiku biex joħloq setturi ġodda tal-ekonomija u b'saħħtu. Id-deputat mexxej Laburista innota kif waħda mill-wedit hija ta' rifużjoni tat-taxxa għal dawk li ma jħallsux taxxa. Tax qed iwiegħed il-Partit Nazzjonalista qed iwiegħed rifużjoni ta' 10% fuq it-taxxa tajjeb lil dawk li ma jħallsux taxxa. 10% of zero is zero. U rajna fil-persentaġġi kemm jafġu għax kellna il-kap Bernard Grech
25% ta' 100,000 għalinna li huma ta' 150,000. U x'preparati. Alla ħares jiena ta' wiċċan simexxu l-ekonomija, imma s-sibt li ġej dik l-għażla li għandhom in-nies qudiemhom issa. Il-Viċi Kap Nazzjonalista reġa' ħarab milli jwieġeb dwar weda oħra bil-preżentatur jinnota dan ukoll li bil-kemm ma ġiex attakkat ukoll minn David Aġus. Glenn, tuni ċans, Glenn. Għax ma konkret imma, kif taħdem? Ġifieri li mniħan daw l-ewwel u kif taf Glenn, meta stratta wis. Jiena nieħu pjaċir li meta nibdew naqblu tippruvaw twaqfuna. Ma ġibniex fuq dawk imma insomma.